Joe Mizzi, l-aġent tal-BWSC f'pajjiżna li qabad lil Zarem Vassallo minn fuq il-Yellow Pages għandu biss ftit mijiet ta' euro fil-kontijiet bankarji tiegħu. Il-ġurnal Malta Today irrapporta li dan l-aħħar il-marixxalli tal-qorti marru biex jeksekwestraw l-assi finanzjarji ta' Joe Mizzi, iżda ma sabu xejn sostanzjali x'jiddepożitaw. Dan wara li l-qorti laqat it-talba tal-kumpanija Associated Supplies Limited li tirrappreżenta lil Mizzi u lil BWSC li bl-aġir tiegħu Mizzi għamillhom ħsara kbira. Fl-eqqel tal-iskandlu tal-Power Station ta' Dellimara kienu ġew żvelati emails mibgħuta minn Mizzi lill-uffiċjaloli tal-BWSC li kellhom bżonn jiżguraw l-appoġġ ta' politiċi aktar għolja tal-ġerarkija politika ta' pajjiżna. Il-kumpanija ASL qed takkuża lil Joe Mizzi li ħeba informazzjoni minn din il-kumpanija li tagħha huwa impjegat sabiex bekk u jkun jista' jakkwista vantaġġ personali għalih. Iċ-ċermen tal-kumpanija Associated Supplies Limited sostna li hu ma kienx infurmat b'numru ta' laqat li Mizzi kellu ma' uffiċjali tal-Ene Malta u uffiċjali oħra waqt il-proċess ta' ġudikazzjoni tat-tender għall-estensjoni tal-Power Station ta' Dellimara. L-imħallef Anna Felice li quddiem qed jinstema' l-każ irrifjutat it-talba ta' Joe Mizzi biex il-mandat ta' sekwestru jiġi rtirat. Il-każ mistenni jkompli.